Il-Partit Laburista kompla biżjarat qalb il-komunitajiet din id-darba biżjara fil-Park ta' Xrop Laġin u ċ-Ċentru tal-Iżvilupp Sostenibbli fih dan il-park fil-limiti ta' Marsa Xlokk. Dan bħala parti mill-ġimgħa tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista bit-tema Insaħħu Malta tagħna. F'din iż-żjara il-President ta' Nature Trust Vincent Attard spjega li dan iċ-ċentru jitħaddem b'enerġija rinnovabbli. L-idea tal-park huwa l-onis li aħna dan ġibuh carbon neutral, ġifieri mixin proġett wara l-ieħor biex dan il-park eventualment anki jimxi mal-miri tal-awtorità tal-pajjiż li hekk hemm jista' jkun naqsu l-karbon fl-arja. Fil-fatt dan il-park issa ħajerġa jiftah f'Novembru nisperaw wara proġett ieħor kbir mill-Unjoni Ewropea ta' 2 miljuni li nexxinna nġibu. U spjega aktar dwar dan il-park li se jinfetaħ dalwaqt tal-familji. U l-idea huwa li flimkien kemm mal-park innifsu, kemm għall-viżitaturi li jista' jattratta biex jaraw anki ħlejja annimali slavaġ li Malta ġieli ma jarawhomx. U anki għat-turiżmu nistgħu wkoll nġibu iktar biex ngħidu hekk nuru li l-ambjent u l-ekonomija jista' jmorru jitfid. Preżenti kien hemm id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef, il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista u l-Viċi President tal-Partit Laburista Louis Gatt. Magħhom kien hemm il-Whip u Segretarju Parlamentari Andy Ellul u d-deputata Amanda Spiteri Grek. Randolph De Battista tenna li din iż-żjara fil-qalba tal-komunità turi eżempju ta' fej il-familji għandhom jgħixu. Jgħinu biex insebbħu pajjiżna u biex l-tfal nagħlmuhom kif iridu jgħixu, jieħdu ħsieb l-ambjent, jagħtu lezzjoni wkoll lill-kbar imma dik hija l-komunità li rridu ngħixu fiha fejn nistgħu ngawdu mal-familja tagħna postijiet bħal dawn biex ħajjitna dejjem tkun aktar b'saħħitha. Il-qofol tal-Konferenza Ġenerali jintlaħaq il-ħadd li ġej b'diskors mill-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela f'Dar Mediterran għal konferenzi fil-Belt Valletta mill-10:30 ta' filgħodu il-qudiem.